Il-Kummissjoni Ewropea qed bassar li din is-sena Malta mistennija jkollha tkabbir ekonomiku ta' 4.6%. Il-Kummissjoni qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta mistenni jkun 3.6% ogħla mill-medja Ewropea ta' 1% u 3.8 ogħla mill-medja fiż-żona euro. Fir-rapport dwar Malta ppreżentat bħala parti mid-tbassir tal-Kummissjoni Għar-Rebbija, l-ekonomisti Ewropej osservaw li t-turiżmu lejn Malta qabeż il-livelli ta' qabel il-pandemija. Qalu li fl-ewwel xarejn tas-sena il-wasliet ta' turisti żdiedu b'aktar minn 26% għalkemm innutaw li n-nefqa żdiedet brata aktar baxxa. Il-Kummissjoni nnotat ukoll żieda akbar minn dik imbassra fil-konsum privat u fl-esportazzjoni b'riżultat ta' żieda ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol u fil-wasliet ta' turisti lejn Malta. Żiedet tajt li l-ekonomija Maltija benefikat minn rati ta' interessi baxxi u mill-miżuri li ħall-Gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għal dawn l-aħħar 4 snin. Fissret is-suq tax-xogħol f'Malta bħala wieħed b'saħħtu u li qabeż kull aspettattivi. Qalet li Malta hija fil-quċċata fir-rigward ta' tkabbir fl-impjiegi li mistenni jibqa' b'saħħtu fir-rata ta' 4% tul dawn is-sentejn. Qalet li l-qatt mistenni jonqos marġinalment għal 3% din is-sena u 2.9% is-sena d-dieħla. Innotat li żieda fil-pagi s-sena l-oħra baqgħet relattivament dgħajfa minħabba żieda fl-impjiegi f'setturi pagi baxxi. Dwar ir-rata tal-inflazzjoni l-Kummissjoni qalet li din naqset fl-ewwel 3 xhur tas-sena minħabba inflazzjoni inqas baxxa fis-settur tas-servizzi. Qalet li r-rata tal-inflazzjoni mistennija tinżel għal 2.8% din is-sena u 2.3% is-sena d-dieħla bil-prezzijiet tal-ikel jibqgħu l-ikbar fattur għaż-żieda fl-inflazzjoni. Dwar il-qagħda finanzjarja tal-Gvern il-Kummissjoni qalet li d-deficit baqa' f'livelli ogħla iżda mistenni jkompli jonqos għal 4.3% tal-prodott domestiku gross. Qalet li r-ristrutturar li seħħ fil-linja nazzjonali tal-ajru mistenni jwassal ukoll għal tnaqqis fid-deficit. Il-Kummissjoni qalet li dan mistenni jkompli jonqos għal 3.9% is-sena d-dieħla. Notat ukoll it-tnaqqis fid-dejn pubbliku is-sena li għaddiet minħabba tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Qalet li dan mistenni jiżdied ftit għal 52.6% tal-ġid li qed toħloq l-ekonomija.